Il-Viċi Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Chris Fearne qal fil-Parlament li jidher li jeżisti kunsens bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra dwar l-abbozz ta' liġi li jemenda lat dwar id-dipendenza fuq id-droga. Jidher li hawn kunsens u jidher li hawn kunsens wiesa' kemm mod politiku kif ukoll anke fis-soċjetà Maltija. Meta ressaq it-tieni qari tal-abbozz, il-Ministru Fearne qal li anke pazjenti, tobba u għaqdiet mhux governattivi fosthom il-Karitas jaqblu magħha. Fakkar li sentejn ilu saret liġi li daħlet il-kunċett tal-prodotti mediċinali mill-kannabis, iżda r-riċetta għal din setet tinkiteb biss minn speċjalista u kienu biss ftit pazjenti li bbenefikaw minnha. Dan għal fatt ukoll il-mediċina kienet tiswa ħafna flus. Nixtiequ illi nwessaw naqsu l-burokrazija, nagħmluha iżjed possibbli illi dawk il-pazjenti illi għal raġunijiet mediċi it-tabib tagħhom jiddeċiedi li għandhom bżonn prodotti ġejjin mill-kannabis jistgħu jagħmlu hekk għal benefiċċju ta' saħħithom. Minħabba l-fatt li prodotti li hawn fis-suq bħalissa huma għoljin, id-Deputat Prim Ministru qal li se jibdew jiġu aċċettati wkoll mediċini manifatturati taħt dak li jissejjaħ Good Manufacturing Practice. Qal li l-prezz jkompli jorħos malli jibdew jiġu manifatturati f'Malta taħt sorveljanza stretta. Se jersqu emendi biex ġewwa pajjiżna jkun hawn anke l-possibilità illi nies-serji jkunu jistgħu jimmanifatturaw dawn il-prodotti tal-kannabis forma ta' GMP ġewwa pajjiżna b'mod sikur, mod illi huwa regolat, mod illi ma jistax ikun hemm xi tixrid tal-prodott ma' kull imkien. U jiena format ukoll li la darba dawn il-prodotti jibdu jiġu manufatturati Malta, il-prezz ikompli jorħos. Dan ukollu Fearne qal li din mhix ħidma favuri traffikanti ta' droga u l-Gvern se jibqa' jaħdem għatih kontra traffikar illeċitu tas-sustanzi. Fakkar ukoll li mill-4 filgħodu se tidħol fis-seħħa avviż legali li jagħmel sustanzi sintetiċi bħal flakka illegali u għalhekk il-Pulizija se jkollha s-seta li tieħu passi kriminali kontra dawk kollha li jinqabdu jitraffikaw sustanzi simili.